L-ewwel kellna l-famuża pothole ta' Qajjim Borġ fil-Marsa u issa għandna l-pothole ta' Qarun Farrugia fl-Imrieħel. Sitwazzjoni tal-biki li sabu ma' wiċċhom numru ta' sewwieqa it-tnejn filgħaxija meta kienu qed jirritornaw id-dar wara ġurnata xogħol u spiċċaw ġarbu ħsarat sostanzjali fil-karozzi tagħhom minħabba l-istat diżastruż li tinsab fiha il-bypass tal-Imrieħel. Bis-sewwieqa kellhom jifqu mal-ġenb ta' triq min jistenna lil tat-towing u min jipprova jifhem kif din it-triq spiċċat fi stat daqshekk ħażin. Kienu għexxieren il-karozzi li ġarbu ħsarat u dan minħabba żewġ ħofor enormi f'din it-triq prinċipali li huwa bil-wisq diffiċli biex tevithom. U bħalma jiġri dejjem irridu jsiru l-ħsarat u l-inċidenti biex tittieħed azzjoni. Kif it-tlieta filgħodu waħda mill-ħofor ingħatat laqta tarmak ta' malajr bitkissir li hemm eżatt biswita għadu hemm. Intant wara li s-sit soċjali ta' Net News ippubblika dan il-filmat, ir-rabja tas-sewwieqa kienet evidenti. Bosta kienu dawk li kkummentaw li mhux ġust li minħabba gvern irresponsabbli qed jispiċċaw iħallsu minn butom għal dawn il-ħsarat. Ma naqsux ukoll kummenti bħal ħallas ġaħan jew toroq aħjar għalik u boħrajn jikkummentaw li jrid jiġri xi inċident fatali biex jittieħed azzjoni fejn imbagħad ikun tard wisq, toroq li m'għadhom siguri biex issuq fihom speċjalment għas-sewwieqa tal-muturi. Ma naqsux ukoll barrax ta' kummenti oħra mill-pubbliku dwar problemi oħra li ta' kuljum qed jaffaċċjaw fit-toroq Maltin, fosthom fit-triq li minn Golden Bay tagħti għax-Xemxija, triq il-Mossa f'Ħallija u infrastruttura diżastruża f'Ħattard Birkirkara li Braġ San Ġwan Iswieqi u anke fit-triq magħrufa bħala Tella tal-Lawommu. Kummenti oħra jgħidu li pajjiżna spiċċa farsa sħiħa bi gvern li jolla liċenzja tal-karozzi iżda t-toroq baqgħu fi stat diżastruż. Quddiem dan kollu l-Ministru responsabbli Qarun Farrugia spiċċa kompletament assenti, Ministru li daħal f'kontroversja wara l-oħra. Ftit tal-ġimgħa ilu kellna l-problema tal-promenad tal-Imsida u issa din tal-pothole tal-Imrieħel. Farsa wara l-oħra bir-rabja tal-pubbliku dejjem tikber.